Żmien li kulħadd jibda jinkwieta x'ħan ixxielu, għandu kollox, x'ħan ixtrila, għandha kollox. Nirrabjaw meta tal-posta forsi ir-rigal li xajna jdum biex jasal. U tisma' ħafna nies jgħidu kemm sirna aktar nervużi, kemm sirna aktar taqbżilna malajr. Ir-raġuni x'inhi? Ir-raġuni proprja x'inhi di m'iniex ċert, però waħda mir-raġunijiet żgur tista' tkun il-fatt li kulħadd trid kollox issa. Għax qed inderru lilna nfusna b'dak li bl-Ingliż ngħidulu instant gratification. Jiena Matthew Bartolo, din hija terapija mingħajr kantunieri u nħobb naqsam ftit ħsibijiet tiegħi li ġibt mill-għexieren ta' klijenti u għexieren ta' terapija li għamilt kemm fuq innifsi u anke ma' klijenti tiegħi. Instant gratification x'inhi? Il-fatt li rridu l-affarijiet issa u jekk le nitnervsu. Qisu hemm sens ta' entitlement li ħaqni nkun kuntent issa u jekk mhux ħankun kuntent issa ħanirrabja, ħaninnervja u ħankisser. Min fejn ġejja? Ġejja mill-tip ta' soċjetà li sirna ngħixu fiha fejn tal-ħwienet kemm online u anke ħwienet fiżiċi kulħadd jiftaħar li jista' jġiblek il-prodott tiegħek kemm jista' jkun malajr f'qasir żmien. Illum jekk għandek aptit tikol xi ħaġa fi żmien nofs siegħa tista' tkun id-dar tiegħek. L-użu tal-pornografija, l-użu ta' social media, il-fatt li meta aħna qegħdin inċalqu subajna fuq is-social media fil-pornografija, fil-lob tal-computer, mill-ewwel qed nieħdu dak li jgħidulu ir-reward. Kif taħdem di? Taħdem billi qabel jekk jiena rrid ir-reward, irrid eżempju nistudja l-eżami, npoġġi għall-eżami ġimgħa xahar wara nirċievi r-riżultat. U nħossni tajjeb ta' kemm ħdimt għal dak l-eżami. Jekk irid il-paga nagħmel xahar naħdem u mbagħad ħanirċievi l-paga. Ir-reward, il-premju ħanieħdu wara żmien, irid nistenna għall premju. Jekk jien għandi nixtieq xi ħaġa, ommi u missieri ħajajduli ħantwilek għall-birthday, issa stenna l-miliet. Illum il-ġurnata jekk għandna bżonn xi ħaġa badna xrajnija. Jekk ridna xi ħaġa badna xrajnija. Allora qed inħajmu lilna nfusna, qed infiżżu lilna nfusna u anke l-uliedna. Li jekk irid xi ħaġa ħaqni nieħodha issa. Tisma' r-riklami anke fuq it-television, you deserve it. Ħaqek ikollok issa. X'in il-konsegwenza? Il-konsegwenza hija li jekk iħossni mdejjaq ħanipprova nsib mediċina biex ma nħossniex imdejjaq. Jekk inħossni għajjien ħanara nieħu xi ħaġa fil-weekend biex inkun nista' nibqa' għaddej. Jekk qed iħossni forsi għandi ħafna ħin fuq idi, ħanara kif ħanimlih bi pjaċir instantarju li ma tantx idum. Allura mbagħad hemmhekk ħanitnervsu, hemmhekk jekk jiena rrid nasal x'imkien u hemm it-traffic ħataqbiżli. Jekk jiena mort ġo ħanut u ma qdewniex mill-ewwel ħanirrabja. Jekk l-internet jgħid slow, ħanċempel mill-ewwel nikkomplejnja. U qed indellu lilna nfusna li l-affarijiet iriduhom issa qed nimlew il-ħajja tagħna b'ħafna affarijiet li mbagħad iż-żmien m'għandniex biex nistennew u allura qed ikollna jgħidulu instant gratification. X'nista' nagħmel Matthew biex kemm jista' jkun anke fit-tfal tiegħi innaqqas di n-nervi, din instant gratification. Nista' nagħmilha billi nagħallimhom u nagħallem lili nnifsi biex nipposponi dak il-premju. Għandi ftit sigarett, ħanieħdu kwart oħra. Għandi ftit bela kafè, ħanoħodha wara nispiċċa dil-biċċa tax-xogħol. Nixtieq insiefer, ħanippjanaħħa għall-birthday li jmiss. B'hekk jiena qed nagħallem lili nnifsi jew inkella lill-uliedi biex ikunu kapaċi jipposponu dak id-desires tagħhom, dak l-affarijiet li llum se jgħidulhom bżonn meta fil-verità mhumiex bżonn huma xewqa. Billi nipprattika l-gratitudni. Mela inħoss li għandi nixtri żewġ qomos ġodda. Ħanieqaf, immur fil-gwardarobba u nfakkar lil nnifsi kemm għandi qomos. B'dak il-mod jiena qed nagħlem lili nnifsi nistenna u nkun kuntent b'dak li għandi. Mela ejja nagħmlu lil nfusna nipposponu il-pjaċir biex il-pjaċir ma jispiċċax jikkontrollana.